Mir-rapport ekonomiku ta' kull xahar maħruġ mill-Bank Ċentrali ta' Malta jirriżulta li l-attività ekonomika f'pajjiżna baqgħet tikber matul ix-xahar ta' April. Dan hekk kif l-andament tas-settur turistiku baqa' ferm sostnut waqt li s-sentiment ekonomiku fost il-familji u n-negozji baqa' aħjar minn dak madwar l-Unjoni Ewropea. Dan kien jirrifletti s-sentiment pożittiv f'numru ta' setturi. Is-settur tal-proprjetà wkoll baqa' dej tajjeb bżieda fil-beħ u fil-prezzijiet. Dan ir-rapport tal-Bank Ċentrali kompla jindika aktar żidiet fl-impjiegi fil-waqt li r-rata tal-qatt baqgħet f'livelli ferm baxxi u inqas mis-sena li għaddiet. Fl-istess ħin ir-rata tal-inflazzjoni komplet tonqos kif kien diġà irrapportat u issa tinsab mal-medja Ewropea. Avolja meta tneħħi l-effett tal-prezzijiet ta' enerġija u tal-ikel, ir-rata f'Malta iferm inqas mill-bqija tal-Unjoni Ewropea. Il-Bank Ċentrali tenna li f'Marzu il-finanzi tal-Gvern komplew jissaħħu frott tnaqqis fl-ispiża u titjib fid-dħul. Dan wassal għal tnaqqis fid-dejn nazzjonali. Ċifri miġburin mill-banek lokali jindikaw li fl-istess xahar żiedu mill-ġdid id-depożiti tal-familji biex dawn laħqu r-rekord ieħor ġdid. Dan ir-rapport pożittiv dwar l-ekonomija Maltija ħareġ wara id-bassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea fejn ħareġ li pajjiżna se jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Dan minn barra ir-rapporti pożittivi li ħarġu fl-aħħar jiem mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF u tal-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Moody's fejn din tal-aħħar tatna rating b'saħħtu bi prospetti stabbli.